Membri tal-ekwipaġġ li ilhom itiru mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru snin twal baqgħu dejjem gburin bis-sem tagħhom lejn il-kumpanija. Anki jekk tul is-snin l-Ermalta affaċċjat mumenti diffiċli. Għaldaqstant ma setax jonqos li jkunu l-istess ħaddiema fost l-aktar li jilqgħu b'sodisfazzjon l-aħbar li l-kumpanija għamlet il-qlieħ l-ewwel darba fi 18-il sena. Aħna bħala impjegati konna ferħanin ħafna wara il-sagrifiċċju li għamilna bħala impjegati is-sena l-oħra fejn firmajna l-Collective Agreement il-ġdid. Fl-aħħar qed naraw ir-riżultati għax issa hemm profit ta' 1.2 million operational profit. Il-bdot Charmaine St. John tkellmet magħna ftit wara li niżlet minn titira. L-ewwel titira wara li saret taf li l-kumpanija li taħdem magħha qed taqta' l-frott tad-deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar snin. Bħala Maria Mifsud, Chief Cabin Crew li ilha 24 sena impjegata mal-Ermalta. Mifsud baqgħet sorpriża għall-ammont ta' nies li tkellmu magħha sodisfatti b'dak li għamlet il-linja tal-ajru Maltija. Aħna minn dejjem konna naħdmu bil-qalb u mmorru għax-xogħol bil-qalb immissa żjed u iżjed li nafu li għandna pjan mexxin il-qudiem nistgħu mmorru għax-xogħol nħossuna gburin li nagħmlu parti mill-Ermalta. Fuq kollox, il-motivazzjoni tiġi mill-fatt li l-kumpanija jidher li għandha ġejjin sabiħ. Il-Ministru qalilna għandu viżjoni ta' tkabbir issa, suppost ħanibdew intiru lejn l-Indja u lejn l-Afrika u dan huwa aħbar pożittiva lina kollha bħala employees għandna motivazzjoni qed naraw il-frott tal-sagrifiċċji kollha li għamilna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.